ħin! Għal xiex? Namlu ċirku, kbir jew żgħir, morru dej ħabib jew morru dej ħabiba, isa malajr, namlu ċirku, kbir jew żgħir, morru dej ħabib jew morru dej ħabiba, isa malajr. Kemm ħadd pjaċir, inxamilt di. Jien provajt nagħmel dinosawru, imma naħseb ġie iktar qisu qattus. U rajta x'għamlet Miss Graziella? Fjura! Kemm ġiet sabiħa hux? Naħseb fil-lezzjoni li jmiss ħanipprova nagħmel fjura. U intom x'għamiltu tfal? Kelkom ħin tilagħbu bl-aġina tal-kuluri llum? Issa ħina snacks. In-nanna tatni biċċiet ta' karrotti u għeneb. Inx għandek do? Jien għandi Ftit ta' dam, banana u biċċiet tal-ġobon. Kemm jidru tajbin! Iva, grazzi. Do, mela nsejt! Xiex! Mela nsejt x'għandek tagħmel qabel ma tibda tikol? Aħsel idejk, qabel ma tikol trid taħsel idejk. Xammar il-kmiem tal-lemmin u tax-xellu, xarrab idejk u issa aqbad is-sapun. Aħsel idejk, qabel ma tikol trid taħsel idejk. Laħ idejk ħalli natfu dak il-ħmiġ biex inneħħu il-mikrobi dan huwa meħtieġ. Aħsel idejk, qabel ma tikol trid taħsel idejk. Il-polzu id-dwifer importanti ma ninsewx, għax il-mikrobi jissibhom f'kantunieri jistaħbew. Aħsel idejk, qabel ma tikol trid taħsel idejk. Mikrobi x'inhuma? Ishom mostri żgħar. Meta mmissu l-affarijiet fil-klassi u kullimkien, il-mikrobi jiġu fuqna u jgħixu ġo fina. Tant kemm huma żgħar qas nistgħu narawhom b'għajnejna u allura jekk jispiċċaw f'ġisimna nistgħu nħossuna ħażin u nimirdu. Di, ma kellix idea kemm kienu tal-biża'? U ledo, m'hemmx għalfejn tibża', imma importanti li taħsel idejk, speċjalment qabel ma tikol. Issa żgur dejjem ħanaħsilhom idejja. Brava do! Taf li mhux biss qabel ma niklu naħslu idejna hux. Mela meta rridu naħslu idejna? Nistaqsu l-ħbieb. Tafu ħbieb, meta għandna bżonn naħslu idejna? Iva, wara attivitajiet differenti, bħal nilagħbu bir-ramel, niżiraw iż-żerriegħa, inħawlu l-pjanti, impinġu xi stampa, nilagħbu bl-aġina tal-kulur. Aħsel idejk, wara li tilab trid taħsel idejk. Uża ftit ilma, uża is-sapun, orok idejk u Nadif Tazza tkun. Aħsel idejk, wara li tilab trid taħsel idejk.